Il-bypass tal-Mellieħa se tibqa' b'4 korsiji. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg li sostna li nstabet soluzzjoni biex din it-triq ewlenija ma jitnaqsulix il-korsiji eżistenti li għandha bħalissa. Ftit jimilu tħabbru pjani li tfasslu snin ilu li bihom triq Lewis Wettinger kienet se tidjieq minn 4 korsiji għal 3. Però wara li fl-aħħar jiem instema' tħassib u l-ilmenti ta' residenti Mellieħin u ħafna persuni oħrajn, intalbet reviżjoni tal-pjani approvati sabiex tinstab soluzzjoni aħjar. Il-periti tad-Direttorat tat-Toroq u l-Infrastruttura ta' Transport Malta li se jiffurmaw l-Aġenzija l-ġdida tat-Toroq bidlu il-pjanti biex jinelbu d-diffikultajiet eżistenti mingħajr ma tiċkien it-triq. B'hekk, filwaqt li xorta waħda se jiddaħħlu miżuri ta' ħarsien mill-inċidenti u faċilitajiet aħjar għal dawk li jvjaġġaw bir-roti jew bil-mixi, it-triq se tibqa' b'4 korsiji, 2 f'kull direzzjoni. Il-Ministru Ian Borg stqar li l-pjani alternattivi se jiġu diskussi mal-awtoritajiet u l-entitajiet kollha konċernati biex jitwettqu mingħajr dewmien. Fakkar ukoll li fejn ikun hemm il-bżonn, bħal f'dan il-każ, il-pjani preżenti jew tal-passat jinbidlu sabiex jinkisbu riżultati aħjar.